Wara nuqqas ta' 12-il sena, l-Malta se terġa' ttir lejn l-Eġittu darbtejn fil-ġimgħa minn Awwissu li ġej. Dwar din ir-rotta ġdida u ambizzjuża tkellimna maċ-Chairman tal-Malta Charles Manġon, illi saħaq li meta linja tal-ajru tiddeċiedi dwar rotta ġdida timbarka fuq riċerka intensiva. Issir analiżi tal-pajjiż u tkabbir ekonomiku tiegħu, il-kontribut u l-qiegħ tar-rotta, is-sigurtà fil-pajjiż u l-potenzjal turistiku u kummerċjali. Il-Kajr hija rotta interessanti ħafna, għandek popolazzjoni li qed tiżviluppa. Mill-aspett ta' turizmu ikun hemm definittivament interess, ma neskludux ukoll li jkun hemm ukoll interess kummerċjali kemm minn Malta għalem u kemm minn hemm għalaw. It-titjiriet se jkunu tard fil-għaxija u l-vantaġġ f'dan il-pajjiż huwa li m'hemmx restrizzjonijiet għall-operat mal-lejl bħal f'ċertu pajjiżi Ewropej. B'dan il-mod ikun jista' jsiru l-użu massimu tal-ajruplani tal-Air Malta. Għaliex night flights ħalli dawk in-nies min-naħa tal-Ewropa li jiġu lejn Malta kun jistgħu jieħu dik il-flight ta' filgħaxija u dawk mill-Eġittu li jridu jiġu kemm Malta u jridu jikkonnettjaw mal-kumplament tal-Ewropa jew mal-kumplament ta' pajjiżi fil-Mediterran jew qrib tagħna l-Italja u kun jista' jagħmluha faċilità, allura faċilità u fl-iqsar ħin konvenjenti għalihom. Din ir-rotta tingħaqad ma' Tel Aviv, Tunis u Casablanca fil-kontinent Afrikan u l-ħsieb tal-linja tal-ajru Maltija jmur lil hinn mill-Afrika u l-Mediterran. In-Nutar Manġon ħabbar ukoll li għaddejjin diskussjonijiet dwar pajjiżi li jagħmlu parti mir-reġjuni tal-Afrika fin-nofsinhar tad-Deżert tas-Sahara u l-Indja. Titjiriet li jirrikjedu ajruplani differenti minn dawk li għandha l-Air Malta u għaldaqstant ikun hemm bżonn ta' taħriġ lill-impjegati b'mod partikolari lill-bdoti u l-membri tal-ekwipaġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.